interessanti meta Ġesu jallimna nitolbu, jallimna li jkollna dan l-atteġġjament missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U għallimna wkoll nafdaw fil-missier. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna. La ddaħħalniex fit-tiġrib, eħlisna mid-deni. Papa Franġisku meta jitkellem fuq dan l-atteġġjament li qed jinkwita ħafna l-Ġesu, jitkellem fuq il-neopelagianismu xi jkun da li inti minn għalik m'għandek bżonnu l-Alla, kapaċi salva bil-qawwa tiegħek. Ħafna drabi naqgħu f'din it-tentazzjoni jien għall-Alla m'għandix bżonnu jien. Għandi l-flus, għandi l-poter, għandi l-ħbieb, għandi s-saħħa. Jiġi virus ċejken u ma jiġi poġġina f'postna, ċaħna nisperaw li neħilsu minna l-burraxka. Imma ta' min nirriflettu kemm għandna bżonn tassew il-mulej bħala salvatur, il-mulej għall-amana.